F'ambjent mill-isbaħ ta' festa bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet li qegħdin isiru matul din is-sena fil-Kalkara fl-okkażjoni tal-75 sena anniversarju mill-wasla tal-vara titolari ta' San Giuseppe il-ħadd wara nofsinhar ġie inawgurat proġett estensiv ta' restawr u induratura ġdida fuq din l-istess vara. Iċ-ċelebrazzjoni laħqet il-qofol tagħha fil-5 ta' filgħaxija meta l-vara restawrata u indurata mill-ġdid ta' San Giuseppe qasmet il-port il-kbir permezz ta' traġiett minn fuq il-baħar mill-Marsa sal-Kalkara, akkumpanjati mid-dajes ta' regatta tal-Kalkara kif ukoll numru ta' opri tal-baħar. Il-vara waslet fuq il-mol tal-Kalkara fejn imbagħad ġiet milquha miż-żewġ banet Kalkarisi, il-Banda San Giuseppe u l-Banda Sagra Familja. Segwa mbagħad marċ max-xatt fejn il-vara titolari ta' San Giuseppe twaslet fil-Knisja Parrokjali fejn hemmhekk intlaqet bl-antifona u l-innu popolari. Dan kollu qed isir ġewwa biss qabel ma tkun iċċelebrata l-festa titolari ta' San Giuseppe bil-proċessjoni solenni ssir nhar il-Ħadd li ġej 21 ta' Lulju. Rigward ix-xogħol li sar fuq il-vara tkellimna ma' Duncan Brinkat fejn spjegalna li barra x-xogħol li kien sar sentejn ilu fuq il-pedestal, ix-xogħol mill-iffjan tal-induratura sar minn Ruben Camilleri Kawki mejjum minn Missieru Mario u Hugh Austin fuq disinji ta' Adonai Camilleri Kawki bl-għajnuna ta' Missieru Michael kif ukoll ix-xogħol ta' restaw li sar minn Semira Buġejja. Illum il-ġurnata din naraw l-istatwa ta' San Giuseppe iktar kompluta u anka iktar viċin ta' kif waslet 75 sena ilu fostna. Fil-kummenti li tagħna l-Kappillan Mons Nikola Spaċ għalilna xi jfisser għal parruċċani Kalkarisi dal-avveniment. Konna narawh kuljum, u nżuruh kuljum bħal ma nżurux hekk li Ġesu sagramentat. Imma żgur li qabel ma konna noħorġu mill-Knisja l-iktar in-nies tal-Kalkara x'jiena m'iniex daqshekk hawnhekk imma kienu jsellmulu u jitolbuh jgħinhom fid-diffikultajiet kollha tagħhom. Issa se jkun jerġa' hawnhekk fil-Knisja biex jibqgħu jagħmlu anke din il-ħaġa.